Żewġ tirġiel ta' 30 u 29 sena li jgħixu il-Ħamrun tresqu l-qorti b'akkużi li waqt iċ-ċelebrazzjonijiet ta' San Patrizzju f'San Ġiljan aggredew uffiċjal tal-leża waqt il-qadi ta' dmirijietu. Quddiem il-Maġistrat Caroline Farrugia Frendo raġel ta' 30 sena ammetta l-akkużi miġjuba kontrih filwaqt li ieħor wieġeb mhux ħati. Hawnhekk il-prosekuzzjoni mmexxija mill-ispetturi Dylan Paċ u John Sammut talbu li l-każ jinqasam u l-proċeduri jinstemaw b'mod separat. One News jinsab infurmat li l-każ seħħ l-ħabta ta' 8 ta' filgħaxija fi triq Gort meta uffiċjali tal-leża avviċinaw iż-żewġ tirġiel li kienu qed jagħmlu l-bżonnijiet tagħhom fit-triq. F'dan il-ħin wieħed mill-akkużati allegatament attakka lill-uffiċjali wara li ġibidlu l-attenzjoni li qed iwettaq reat u talbu il-karta tal-identità. Ftit wara allegatament beda jattakkah il-persuna l-oħra. Fil-pront intervjenew uffiċjali oħra tal-leża kif ukoll il-pulizija li arrestaw liż-żewġ tirġiel fuq il-post. Fil-qorti instemma kif l-aggressjoni nqabdet fuq il-kameras tas-sigurtà. Id-difiża talbet li ssir pre-sentencing report qabel il-qorti tagħti s-sentenza dwar l-ammissjoni tal-akkużat u dan ġie milquh mill-qorti. Il-prosekuzzjoni iżda oġġezzjonat dwar it-talba l-ħelsien mill-arrest tal-akkużat li wieġeb mhux ħati għall-akkuża miġjubi kontrih minħabba li għatem numru ta' persuni li jridu jiġdu fosthom uffiċjali pubbliċi li allegatament assistew fil-każ u anke minħabba l-gravità tal-allegat reat. Il-qorti laqat it-talba għal ħelsien mill-arrest fuq kundizzjoni li jiffirma l-assa 3 darbit fil-ġimgħa kif ukoll b'depożitu ta' 800 euro u garanzija personali ta' 10,000 euro. Sa dan it-tant kitba fuq is-sit soċjali tagħhom il-leża esprimew solidarjetà sħiħa mal-uffiċjal tagħhom CO663 fejn qalu li l-uffiċjali kollha għandhom id-dritt jaħdmu f'ambjent sigur u mingħajr biża' waqt li attakki fuq uffiċjali pubbliċi ma jistgħux jiġu ittollerati.